Sit bbażat fi Brussell mhux biss irtira storja kiddieba li allegat li deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħaf flus fuq skema tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment lil xi ħadd Russu, iżda issa ammetta li ppubblika storja mimlija allegazzjonijiet folot. Is-sit EU Reporter li kien ħareġ l-istorja issa qal li din hija storja kiddieba wara li kien allega li bint Carmen Chantar, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, irċevit il-flus biex imbagħad jgħaddu għand Fern. Is-sit qal li dokument li suppost kien juri l-prova ta' dan kien fil-fatt fals u fabbrikat. Chris Fern kien ċaħat l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu minnu fih l-istess għamlet Chantar. Dawn l-istejjer mill-bidu deru dubjużi u li kienu fabbrikati, tant li anke rapport tal-EU Report kien tħassar u ma baqax jidher online ftit wara dak li kien ġie allegat. Is-sit EU Report li issa metta li pubblika artiklu giddib qal li ma minx il-verifiki meħtieġa u bir-reqqa fuq l-allegazzjonijiet li saru mill-kittiba Ukrena. L-istorja giddiba dwar Chris Fern fost oħrajn hija oħra minn sensiela ta' stejjer giddiba u folot li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kompla jibni fuqhom. Il-Partit Nazzjonalista uża l-medja tiegħu biex jimonta stejjer bħal dawn, fosthom dwar tattiċi li kienu ntużaw anki minn Simon Busuttil dwar l-elezzjonijiet u li għalihom reġa' kien hemm ċaħdiet kategoriċi. L-istess bħalma ġara f'rapport li għamlu ta' Net News dwar suppost elu ta' kumpanija tal-gaming li kaċċet in-nies f'pajjiżna. Iżda mbagħad kienet pronta ċaħda u tweġiba mill-kumpanija nnifisha li esponiet il-gideb tal-Partit Nazzjonalista.